Inselmilkom. Illum it-tnejn l-ewwel ta' Marzu nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jistedinna biex naħfru u hekk insibu l-maħfra. Mulej, għatina l-kuraġġ biex naħfru. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inta kmandajtna nrassinu il-ġisem biex infejqu r-ruħ, għatina l-qawwa li nitbedu minn kull dnub biex minn qalbna jiseħħilna nħarsu l-kmandamenti li fit-tieba tiegħek oġbok tatina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Nitolbok Sidi Alla l-kbir u tal-biża' li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna d-deni, omna kontra tiegħek, tbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti li fismek kellmu l-islaten u l-kapijiet tagħna, lill-missirijietna u lill-poplu kollu tal-art. Il-ġustizzja o Sidi hija min-naħa tiegħek, iżda min-naħa tagħna kif aħna llum. Aħna għandna l-mistħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael. Sew dawk li hawn magħna, sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti t-turuf ngħidhom minħabba l-qerq tagħhom kontrik. Qajpa l-wiċċna mulej, għal wiċċ islaten u l-kapijiet tagħna, għal wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna l-ħniena u l-maħfra għax aħna qomna kontrih u ma tajniex widen għal mulej Alla tagħna meta sejħinna biex nimxu skont il-liġijiet li juqaddilna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajl lil-Alla. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnintek għax aħna ninsabu mifnija għall-aħħar. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ejna o Alla Salvatur tagħna fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek. Eħlisna u aħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ħajasal quddiemek il-fiq li mjassrin fil-kobor ta' qawwietek, salva lil dawk li huma l-mewt. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. U aħna il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek niżuk ħajr għal dejjem minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna.
Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ħennu bħalma hu ħanin missierkom, tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa umburġat jgħedulkom f'ħoġorkom għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kliem ta' Ġesu fl-Evanġelju illum huwa kliem li jidher diffiċli biex tgħixu. Ġesu qal li m'għandniex niġġudikaw, m'għandniex nikkundannaw, għandna naħfru, għandna nagħtu, għandna inħennu bħalma jħenna lina missierna tas-sema. U kliem li jidher diffiċli, imma huwa dan li jgħid Ġesu li jista' jġib il-paċi fil-qalb tagħna u s-serenità u jgħinna biex inkunu ħilsa. X'jiġifieri meta Ġesu jgħid ma niġġudikawx u ma nikkundannawx? Għaliex? Jurina Ġesu illi aħna meta inħarsu lejn ħadd ieħor u niġġudikawh jew nikkundannawh, aħna qed nagħmlu dan milli naraw, jew milli nisimgħu, jew milli nkunu nafu. Imma Alla li jaf tassew lill-bniedem u Alla li jista' jidħol ġol moħħ ġewwa nett tal-bniedem u Alla li jaraf il-qalb, il-profondità tal-qalb tal-bniedem. U għalhekk huwa hu li jista' jagħmel tassew ġudizzju li jkun tajjeb. U għalhekk għalinna biex il-ġudizzju inħalluh fidejh. Il-ġudizzju tal-persuna ta' kif inhi quddiem Alla inħalluh fidejh. Jiġri ġieli li aħna bi kliemna niġġudikaw jew nikkundannaw l-oħrajn. U kultant jgħaddi żmien u anke nintabħu nkunu żbaljajna. Ma meta tgħid xi ħaġa, il-ħsara tkun saret. Anki jekk però ma ngħidux ara kemm Ġesu jixtieq li ngħixu fil-paċi. Anki jekk dak li aħna naħsbu ma ngħiduhx, imma kultant jista' jiġrilna li aħna bil-ġudizzji tagħna nispiċċaw nerru il-moħħna u nowdnu u dak itellifna milli ngħixu tassew fil-paċi ta' Alla. U għalhekk Ġesu meta qalilna tiġġudikawx tikkundannawx għamlilna l-ikbar pjaċir biex dak inħalluh fidejh u aħna nistgħu ngħixu tassew fil-paċi. Issa dan ifisser, x'tajjeb nistaqsu għadin,
Li allura meta aħna nħarsu u pereżempju tara xi ħaġa ħażina tgħid ma niġġudikax. Di d-differenza li għamel Ġesu. Li kultant in-nies isibuha diffiċli biex jifhmu bejn il-persuna quddiem Alla, dik joħsib Alla. Ma l-azzjoni tagħha dak li bniedem jagħmel ħażin, ma nistgħux aħna l-ħażin insejħulu tajjeb. M'għandniex aħna jekk naraw xi ħaġa li mhix floka hemm ngħidu ma niġġudikawx u nħarsu naħa l-oħra. Jekk pereżempju xi ħadd jisraq, ma nistax ngħid u naf li hemm is-serq, ngħid jiena ma niġġudikax, speċjalment inkun responsabbli jiena wkoll tal-persuna. Għax hekk inkun kompliċi tal-ħażen ta' dak li sar ħażin. L-istess jekk pereżempju bniedem jagħmel malafama fuq ħadd ieħor. Ma nistax ngħid jiena ma niġġudikax. Irrid ngħid li dik l-azzjoni ta' malafama hija ħażina u l-bniedem għandu ipatti għal ħsara li jagħmel il ħadd ieħor bl-qal. Għalhekk Papa Franġisku jgħidilna u aħna fakkarniha l-isfijiet fl-ittra pastorali Randan li l-maħfra ma tfissirx impunità, jiġifieri inti l-maħfra ma tfissirx illi dak li hu ħażin ma tgħidlux ħażin, illi ma ssirx ġustizzja, illi inti tħalli l-affarijiet għaddejjin u li min għamel ħsara ma jpattix tal-ħsara illi jkun għamel, maħfra ma tfissirx hekk. Il-maħfra meta jgħidilna hawnhekk Ġesu aħfru u ssibu l-maħfra jfisser li aħna ngħidu jien ma rridx impatti deni b'deni. Anki jekk inħoss, kultant jgħid minkejja dak li qed inħoss, ma rridx impatti deni b'deni. U l-maħfra tgħinna biex aħna ma nibqgħux marbutin bil-ktajjen ma' esperjenza kera jew ta' weġa li kellna li ma tħallinix imbagħad ngħixu fil-paċi. Maħfra tgħinna biex aħna ma nibqgħu taħt id-dwiefer ta' ħadd ikkundizzjonati mill-oħrajn, ma nibqgħux hekk, imma nistgħu ngħixu tassew fil-paċi ta' Alla. U għalhekk illum nitolbuh ispirati minn din il-kelma diffiċli ma sabiħa ta' Ġesu, nitolbuh biex jagħtina l-grazzja ħalli aħna f'ħajjitna nimxu kif qalilna hu. Li ma niġġudikawx, ma nikkundannawx, li naħfru, li nkunu lesti nagħtu, illi inħennu bħalma hu ħanin mis-sena tas-sema biex b'dak li nagħmlu nkunu tassew nixbħuh. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nkunu nistgħu ngħixu din il-kelma li qedtilna biex ma niġġudikawx, ma nikkundannawx, naħfru u nkunu mimlin ħniena bħalma inti tħenna lina. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha biex intatihom l-għajnuna fit-tbatija tagħhom, il-morda li qegħdin fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom, Malta jew barra minn Malta. U tgħinu wkoll il-dawk li b'xi mod jew ieħor qegħdin jaqduhom biex jaqdu responsabiltajiet tagħhom mod tajjeb. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħtina xita fejjieda u f'waqta li tagħmel il-ġid. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbu għal daw kollha li llum qed jiċċelebraw eluq snilhom biex inti tberikhom u tħarishom u tgħinhom biex igawdu il-mużika tal-ħajja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem dawn l-aħħar jiem speċjalment tilqaħħom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej il-qattalb tagħna u eħlisna mill-ġibdiet ta' dil-art int li jissejħilna biex naqduk f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li roddu lek ħajr mulej missier qaddis għaliex inti kollok tiba ħniena ma tidix tħeġġiġna l-ħajja aħjar, twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tieba tiegħek. Int ma tbiegħetx minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnik Ġesu Kristu Sidna inti rbatt miegħek il-bnedmin kollha brabtek qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajt dan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bla qiegħda jissawwa fina ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dal-emil tiegħek ta' ħniena irroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna s-salvazzjoni li ksibna aħna u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sewwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek l-Ażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nesqu lejk int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Ażiż li waħdu l-ġust ta' lilu nnifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsalla palina.
Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu u waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs ratt il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm tiegħu li kien se jxerred fuq is-salib bħal kalċi mimlinbit, raddlek il-ħajr, taħli l-bieb u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana into Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sewa lina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż sat-tieni miġja tiegħu nofrulek u Alla fidulu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. Issir l-aktar ħanin fit-tieba tiegħek ħares bħarsa taħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli. Ejna nħejju l-miġja ta' saltnatek, sa ma tasal is-sija li nidhru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġi Mqazzo Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli maħutna mejtin li aħna nafdaw aħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċakun tagħna roddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dobietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej għammel li din it-qarbina tnaddafna miħtijietna u tgħinna nġarbu lena tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobiet nħarissa minna tal-infern u ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna d-dubita ħarisna minnar tal-infern, u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżnata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Imma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrenna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sinu Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet il-qaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slimalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana Slimalik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfku f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ija mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina u urina wara dan t-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija il-mulej miegħek birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ennalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ennalina. Spiritu qaddis Alla. Ennalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ennalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, mit-tama, l-iżjed safja, l-iżjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba di marbuta ma' Alla, mera ta' dosija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, ammara tal-Ispirtu Santu, ammara ta' kull grazzja, ammara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, faraġġ tal-migranti, faraġġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ennalina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-arwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-salba tar-Rożarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjiedi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u l-familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 241 281 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom.